F'April tal-2010 s-Segretarju Eżekuttiv tal-Kunsill Lokali Vendris kien rilokat għal post ieħor u għaldaqstant kellha tinħatar persuna oħra floku. Wara li tpoġġa deputat Segretarju Eżekuttiv, intgħażel Kunsillier Nazzjonalist minn Raħal Ġdid biex isir Segretarju Eżekuttiv tal-post. Imma dan reġa' bdielu. Fit-tieni sejħa intgħażlet persuna oħra imma xi raġuni dan baqa' qatt ma ssejjaħ biex jibda jaħdem u għalhekk issejħet kandidat ieħor. Din id-darba mara li nħattret fil-kariga minkejja li kienet ġiet minn tal-aħħar fl-eżami. Il-Minority Leader f'Santa Venera, Stephen Sultana, jisħaq li dawn huma serje ta' ġrajiet li juru kemm din l-għażla ma saritx b'mod trasparenti u meritokratiku. Saru intervisti minn bord tal-aġġudikazzjoni magħmul mill-Kunsilliera Nazzjonalisti biss u l-proċess tant kien sar b'mod ħażin u ma kienx trasparenti għall-aħħar. L-lum il-ġurnata ġiet approvata segretarju eżekuttiv li kienet ġie fl-10 post mis-16 post. Il-kellem ewlieni dwar il-Gvern Lokali Stefan Bontempo qal li dan il-każ huwa ċertifikat dwar kif il-Gvern ċentrali mhux veru għandu għal qalbu il-ġid tal-lokalitajiet tagħna. Dan għaliex kieku jinteressaħ mill-lokalitajiet ma kienx iħalli lokalità mingħajr segretarju eżekuttiv għal iktar minn sentejn. Meta dan suppost jopera daqs li kieku huwa l-kap eżekuttiv tal-Kunsill Lokali u jieħu ħsieb oqsma importanti bħal finanzi. Nuqqas impenn li joħroġ mill-budget innifsu fejn il-Gvern ta' żieda irrelevanti lil kunsilli li ma taqbis l-14,000 euro għal kull kunsill. Bontempo fakkar li din iż-żieda il-Gvern kien weda wkoll is-sena li għaddiet imma ħada lura meta rriveda n-nefqa fuq qatt ta' setturi.